Fix-xajra, Joseph Muscat qal li Laurence Gonzi qed jilgħab bl-istabbiltà tal-pajjiż. F'kuntest ta' riċessjoni internazzjonali, meta hemm regoli ġodda taż-żona euro u fi żmien li pajjiżna għandu bżonn stabbiltà ekonomika, Laurence Gonzi qiegħed jissogra li pajjiżna jibda sena ġdida mingħajr budget approvat. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru ilu jkun imwissi minn deputat tiegħu li jekk se jibqa' Ministru partikolari fil-Kabinett mhux se jkollu l-vot tiegħu fil-budget. U dan meta għandna gvern li diġà qiegħed f'koalizzjoni u li bid-deputati tiegħu biss m'għandux maġġoranza. Il-Partit Laburista għal Joseph Muscat mhux se jispekula dwar x'jista' jiġri, iżda jrid jiftaħ għajnejn il-Gvern u l-poplu. U dan il-Gvern biex minn għalih jilgħab logħba politika qiegħed jipperikola b'serjetà enormi l-istabilità tal-pajjiż. Pajjiżna jista' jispiċċa bla budget, sitwazzjoni li twassal għal inċertezza kbira għan-negozji u l-ħaddiema. Din is-sitwazzjoni l-Gvern għadu fil-ħin ftit ħin biex jara li ma sseħħx. Imma jidher ċar li huwa kommess li jilgħab il-logħba politika li jġib lill-partit, lill-klikka qabel il-pajjiż. Il-mexxej Laburista akkuża lil Laurence Gonzi li jidher li huwa kommess li jdaħħal il-pajjiżna f'kampanja elettorali, uffiċjali jew mhux fi żmien il-miliet. Żmien li n-negozji jistennew b'ħerqa u żmien kruċjali għall-impjiegi. Minn hawnhekk lill-Prim Ministru nappellalu biex ikun responsabbli fl-għażliet li jagħmel. Biex ma jkomplix iġib lill-partit qabel il-pajjiż. Il-Gvern għandu dmiru d-dover li jressaq il-budget ħalli jinżamm responsabbli għal dak kollu li se jkun miktub fih. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru poġġa lilu nnifsu frokna meta qal li l-vot tal-budget huwa vot ta' fiduċja għaliex issa ma jistax idur fuq l-Oppożizzjoni għall-għajnuna għaliex l-Oppożizzjoni m'għandix fiduċja fil-Prim Ministru u f'dan il-Gvern. Qed nabbuh din ir-responsabilità tal-Prim Ministru għax kellu l-għażliet kollha possibbli. Ilu jaf b'din is-sitwazzjoni sena sħiħa. U f'sena sħiħa ma ħax deċiżjoni. F'sena sħiħa d-deċiżjoni li ħa kienet biss dik li jibqa' iggranfat mas-siġġu tal-poter. Iż-żmien huwa wieħed delikat fejn għandna gvern f'agunija li tilef il-boxla li mhux jiffoka u li lest jipperikola l-istabbiltà tal-pajjiż biex jibqa' ggranfat ftit ieħor mas-siġġu tal-poter. Il-poplu jista' joqgħod fuqna. Jista' joqgħod fuqna biex jassigura l-istabilità. Jista' joqgħod fuqna biex jassigura ċ-ċertezza. Jista' joqgħod fuqna biex nassiguraw il-bidla. Imma l-bidla li ħanatu hija bidla li ġġib iċ-ċertezza u mhux bidla li ġġib inċertezza. ċertezza ta' min ma jpaċpaċ imma ta' min iwettaq, ċertezza mhux ta' min iwiegħed imma ta' min jieħu azzjoni, ċertezza ta' futur li jaqadna. Nirringrazzjak.